Fil-Plaza Shopping Center f'Taslima ġiet inawgurata faċilità privata tal-esports b'investiment ta' €250,000. L-esports huwa lob diġitali kompetittiv, industrija li hija waħda li dejjem qed tikber u li qed issir aktar professjonali aktar ma jgħaddi żmien. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri li ddeskriva dan l-investiment bħala wieħed uniku fix-xorta tiegħu fejn jitlu l-faċilitajiet professjonali tal-esports. Il-Ministru Xkembri kien qal li 3 snin u nofs ilu il-Gvern kien nieda strateġija marbuta mal-esports sabiex dan is-settur jiġġenera 1% tal-prodott domestiku gross. Din l-istrateġija hija xhieda tal-impenn tal-Gvern biex jiddaħħlu niċeċ ekonomiċi ġodda. Tituri li dik l-istrateġija tħalli l-frott tagħha sabiex naraw li nkomplu nsaħħu l-ekosistema ta' pajjiżna f'din niċċa ekonomika ġdida li qed naraw tiżviluppa ġewwa Malta. Intant id-direttur tal-eSports Plaza Melkim Salib qal li dan l-investiment se jara li l-esports ikun aktar disponibbli għal kulħadd. Huwa żied jgħid li investimenti simili se jpoġġu lil Malta fuq il-mappa bħala destinazzjoni ideali għall-attivitajiet tal-esports. L-idea dejjem kienet li nkomplu ma tkabbir li qed isir fl-industrija tal-esports. Issa permezz ta' din il-faċilità kemm nies professjonali kif ukoll dawk li forsi huma biss entużjasti jew mhumiex ejja nsejħulhom hekk professjonali jistgħu jiġu hawnhekk u wkoll jilagħbu dawn il-logħob fl-esports.